Sa issa ma hemm l-ebda indikazzjoni li ż-żewġ Sirjani li twaqfu fl-ajruport ta' Bergamo qabel kienu se jaqbdu titjira lejn Malta kellhom xi skop ulterjuri. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan f'laqgħa mal-membri tal-Musec li tkun skedata qabel kull Kunsill Ewropew. Il-Prim Ministru irrefera għal rapporti fil-medja internazzjonali tul il-jum tal-ħamis u qal li l-każ qiegħed f'idejn l-awtoritajiet Taljani. Sostna li mhux minnu li fil-mowbajl ta' wieħed minnhom kien hemm ritratti tal-bandiera tal-Istat Iżlamiku. Li kien hemm kien ritratt ta' qarib ta' wieħed mill-irġiel li jidher jiġġieled fil-gwerra tas-Sirja. Irridu nifhmu jekk kienux sempliċement qed jivvjaġġaw lejn Malta jew kellhomx għanijiet oħra, żied il-Prim Ministru li fisser kif irridu nkunu viġilanti iżda ma naqgħux f'paranojja. Dan anke fid-dawl li huwa fatt magħruf li fiċ-ċirkolazzjoni hemm dokumenti foloz. Dwar il-prinċipju tal-libertà tal-moviment u d-dibattitu dwaru fid-dawl tal-attakki tal-Istat Iżlamiku, il-Prim Ministru sostna li dan il-prinċipju fundamentali se jibqa' fis-seħħ. Iżda hemm bżonn iktar kontrolli u serjetà biex tkun żgurata s-sigurtà tal-Ewropej. Intant fil-Musec il-Prim Ministru fisser kif fil-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li se ssir fi 17 ta' Diċembru li ġej mistennija tiddomina l-aġenda talba tar-Renju Unit għan-negozjar mill-ġdid ta' sħubija tagħhom fl-Unjoni Ewropea. Il-pożizzjoni ta' Malta fuq din it-talba hija ċara. Il-Gvern Ingliż għandu jingħata l-flessibilità li qed jitlob iżda bil-kundizzjoni li din il-flessibilità tkun offruta lill membri stati kollha. Żied li kwalunkwe ftehim li jintlaħaq bejn l-Ingilterra u l-Unjoni Ewropea m'għandux iwassal għal bidla fit-Trattat ta' Lisbona.